Amministrazzjoni ġdida fissret bidla pożittiva fid-direzzjoni għall-investiment dirett barrani. Sostniet dan stqarrija tal-Gvern li kwotat ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar iż-żieda fl-investiment barrani mill-2013 il quddiem. Jirriżulta li fl-ewwel sena ta' Gvern ġdid l-investiment dirett barrani żdied b'241 miljun euro. Riżultat ta' żieda fis-setturi kollha, speċjalment fil-manifattura. Din iż-żieda komplit tikber fl-2014. Fl-ewwel 6 xhur biss kien hemm żieda ta' 131 miljun euro. Il-fuq minn 100 miljun iktar mill-irnexxielu jikseb il-Gvern preċedenti fl-istess perjodu tal-aħħar sena tiegħu. Fl-istqarrija ntqal li s-setturi tal-manifattura, l-akkomodazzjoni u t-trasport kienu fost l-aktar li rreġistraw tkabbir. Fl-istess waqt l-industrija tas-servizzi professjonali u tekniċi u l-qasam tal-informatika wkoll irreġistraw żidiet sostanzjali. Il-Gvern fakkar li matul l-ewwel 9 xhur tal-2014 kien hemm 106 investiment li benefikaw minn inċentivi tal-Malta Enterprise, 31 investiment aktar minn l-istess perjodu fl-2013. Mill-istatistika jirriżulta li 187 kumpanija irċivew 46.5 miljun euro bejniethom fi kreditu ta' taxxa għall-investiment. Dan fil-waqt li intrapriżi żgħar u medji gawdew minn 7 miljun euro f'għajnuniet fiskali. L-istqarrija kompli tgħid li 890 kumpanija ibbenefikaw minn 6.2 miljun euro taħt l-iskema Microinvest. Dan kollu kien segwit bl-akbar investiment barrani li qatt seħħ f'pajjiżna hekk kif l-aħħar ġimgħat ġie konkluż il-ftehim strateġiku bejn l-Enemalta u Shanghai Electric Power.